U issa iċ-ċajta li naf li tkunu qegħdin tistennew. Sewwa. Li mi dik is-siġra illi għandha l-adba. Ejja, tafuha? Ejja, xi ħadd jafa? Il-bon saj. Reġa mawħan, ħan, 3 ijiem in-niżejjerek, 3 ijiem ma jkun ħadd u biex taxxaq Fader Trevor tela. U Fader Robert. Fader Robert sar minnu tajt. Tini, smajt xi ħaġa minn għand ħija. Xejn, onorevoli, xejn. Anka l-willija tifittxu, ma kollu ta' xejn. Ma nafx qed jinkwetani ta' ħareġ minn għandi u ma rajtux aktar, inċempillu fuq il-mobile ma jirrispondix. Mhux soltu Robert jagħmel hekk, jien nafu lil Robert xi ħaġa ġralu żgur. Fejn jista' jkun li mar? Hemm minni ma nafx, naf li ħlief jisparixxu n-nies bħalissa mhumiex. L-ewwel iċ-chief of staff tiegħi. Ħalla jitra li mhux ħajersa aktar lawn u ma smajġ baħbaru aktar. Issa Robert, imma fejn seta' ma' Robert? Kemm ma ħatfux il-pipe? Xatt? Għetlek, ma nistax naqbad bl-Skype. Da minn fejt faċċajt, ibni? Men il-tek taqbatu xarra bin-nies? Għandek raġun, ibni, għandek raġun, ma laqqas inte ma tistax taqbatu hekk torqod fil-parks. U inċin tagħmelha. Għandek raġun. Jena Fader Robert. Robert minn il-Fader issa. U għajd li daqxej, Robert. Għalfejn torqod barra. Jaqaw, telqitek il-mara. Jien m'għandix mara. Kolla sew, fimtek. Imma l-ura bżon tidaj. Jien ma nidajx ħasra. Għavolja dal-axħar qed nikkonsidra b'dan idaj. Ismani, ibni, id-dam s-sabiħ bid-dam ma tiħu xej. U għaparti jek, tkun qed toffendi lil xi ħadd li m'għandux jaqsam xejn mas-sitwazzjoni, fim? F'dal-każ ma nafx kemm m'għandux jaqsam mas-sitwazzjoni. Jaw, mela kellek xi tajt mal-mulej. Mhux miegħu. Ma n-nies ta' taħtu. In-nies ta' taħtu. Nies imlaħqin fisem il-mulej. Ħalli għam in-nies dejjem isibu jgħidu fuq xi ħaġa ta' tixkasom. L-importanti li inti jkollok relazzjoni tajba mal-mulej. Ifhimni, jien qed ngħidlek dan il-kliem imma jiena minix qaddis ta' għax jien għandi tiegħi wkoll. Ma jiena nħoss li dejjem għandi relazzjoni tajba miegħu mal-mulej jiġifieri. Allura, jgħinni f'kull sitwazzjoni. Jien ma nafx kemm għajni fis-sitwazzjoni tiegħi. Jgħinek, mela ma jgħinek xibli, mulej li l-kulħat jgħin, pero tibda li tejn li l-ek innifsek, l-ewel ħagġa li tittamel, tneħħi l-spirt il-ħżiena minn ħajtek. U tara kif il-mulej jgħinek, kif il-mulej jgħin il-kulħat, u tara kif dejjem tista' terġa' tibda mill-ġdid fil-ħajja, fil? Ħares lejn ixtieli, jara kemm huma sbieħ. Imma biex jikbru jkunu sbieħ tittaqtalhom il-weraq tal-passat. Ħalli hekk jitellaw weraq ġodda u jkunu jistgħu jkabbru fjuri sbieħ u jgawdu l-ħajja. Hekk tittamel int ukoll. Taf li timosni aħjar. Tajjeb tepara. Jien nissuġġerilek l-ewwel parir li sentik huwa li l-ewwel tbiddel dawk il-ħwejjeġ imma qabel tieħu xawer tajba għax għandek bżonn. Inten? Isma' minni dawk li dejn iżilhom tollihom ċiktar ħadd tispiċċa toqtolli l-pjanti kollha, Issa muri bni mur u kun imbierek. Taf li s-soltu jien ngħidha di. X'inhi? Il-kun imbierek? Kun imbierek. Però tinsta ma sabiħ ħafna meta jgħidilek xi ħadd ieħor. Grazzi, Vera ħanibqa' nafulek. U forsi min jaf, forsi quddiem it-toroq tagħna qed jerġgħu jiltaqgħu x'imkien. Min jaf, forsi ssibni rieqek x'imkien f'xi post li tkun qed tieħu ħsibu inti. Tajba, grazzi. Saħħa, saħħa. Il-whisky.
Daħħad li l-whisky. Għandi appuntament. Ejja, fl-axħar tajjar tamlu dalli minija Le, għandi kondizjoni u ġejt inkellem it-tabib. Bil-mod ħjar għat-tifel! Bien, taf xed tagħmel ta' dejja. Għandha qattus fil-puxxer u qed taħseb li hu tifel. Tlaqna minn hawn ħajġennuni, jien. Le, għax għandi bżonn inkellem it-tabib ħabba l-kondizjoni tiegħi. Mela nibqa' miegħek hawn għax għalhekk il-bib. Isma' x'kondizzjoni għandek? Aħjar ma ngħidlekx. Oh, ejja, bien. Aħna nistgħu noqogħdu arwenjin quddiem xulxin. Daqs kemm m'għandna xejn naħbu. Vera, ma dej aħjar ma ngħidlekx. Ismani, Father Robert, fejnu? Ma nafx minn, ma sibtom kien. Għallibt kullum kien. Dallin ma tafx fejnu. Il-kappella ma jafx fejnu ma nafx minn. Dak ħadd full pipe. Ma nafx għamil ma li kelli f'moħħi. Naqbad l-itrat tiegħu. Naqbad il-posters u waħalhom fit-toroq. Kelli ħabib tiegħi kellu barbaġġan iksabu. Ħallija, il-Bobby ħajħabbat il-karozzi daqs kemm hu ikra. Imma dak ħadd full pipe diġà żgur. Ejja, serra, dawel il-motor. Zvint għalik il-motor wahdu? Ejja. Konġa tajtom l-għom il-pizza ġifiri. Mela. Xkienu kurzita? Malti sausage. Kellam ġbini. Ewa jgħan ikkonċentraw. X'kolor kien il-motor? X'motor kien li? Abjad. Bil-kaxxa wara, biex nġer il-pizza. Number plate daw. Daw. U jgħan ki konna xie għabdet inċamplulek. Għamma għamil uħda l-rapport ħabba l-insurance ta' Fejdi. ġibħata s-sidġu, ġib s-sidġu. Samet biħa l-ura l-motora? Xamt. Ejja. Nafu li il-motor bejtu ximkien biex tibrafa ġib il-flus tijaw. Jina darba milta kont ħreġ karozza minn ġo garax, kella dejja tal-linja għaddit kmini, kella taddifu nofs għaddit fuq kwart u tħalġu fija posta l-baħtilom. Jini għad namel rapport biex nġib motor biex nkun nista' ta' Rajt, bżax modġa xejn għamilu l-ek mela. ħajġib tan jura ma rapport. Sakemm m'għandekx 4 staġoni, eżempju. xieġi bjedi. Ejja, 4 staġoni. Ma, dajtu. Ismani, fil-kas namel jek li kellek il-wallet fih ukoll, kellek xi 300 euro, forsi kellek ġiġi l-kamra jew jinnaf li trid inżidu ta' mhux problema. Mux ħafna. Ħafna, mhux ħafna fil-kas. 4 staġoni, 2 margarita, kalzone, taħseb. Għalet, ma. Buon appetit, se. Għara xindajlek, għara ma tarġax tajd li biex neġi miegħek għand it-tabib. Ejja ma tlekx biex tiġi miegħi, inti qbadtu ġejt. Taf li inti meta dħalt għand l-ispeċjalista jox kien. Kien hemm wieħed raġel. Kellu laqbis fidejh. Trilottu jew. Ma tri da xiex. Bil-mod ħatqajjem lit-tifel! Naħdmu penta, ejja naħdmu. Jien għad ninkwetat fuq Father Robert, aħjar morru għand il-pipe u niċċakjaw. Zumna. Ejja naħdmu b'dal mod li qed taħseb inti. Jekk immorru għand il-pipe u ma nkunux minn dak li qabbadna, x'ħajamel? Ħajamel dak li għedna bih li jibgħat il-Father Robert fid-dinja l-oħra. Allura li għamlilna u li naħdmu sabiex nkunu għamilna dak li għalinna sabiex ma joqtux il-Father Robert. Tajjeb, niki, eżatt. Veru. X'taħseb? Ej, il-ħuta. Il-ħuta fi għamilta fil-kamera fuq. Ara l-minet nara f'dari. Sajt li ġejt single, u Ma!
Il-Willy mal-maradu u sissa l-affarijietek ħajqpux vera, Willy. Ija, Kont insajjer xi ħaġa, x'taħseb kieku tikol magħna, Ħassajja. Ma! Raġġoli kont se ngħidlu, xi tibda nsajjar. Ommok, iġġennin, nkun naf li ommok qed iġġenninni. X'ħan għamlu bil-ħuta? Jekk ma jagħmilx dak li qed nippretendu aħna li ħanamlu hu għal jotta b'din il-ħuta. Ejja, ħanħolu l-tratt. Tina l-mobile ejja tinħabdu tiegħi. Ritratt dak. Ejwa sa nara l-ura mneħilek biss der ħasra. Taf ġiet, isa fix spat ħasra, mhux goldfish, ersa l-ura. Anzi l-boti għad. Għallija titkom biex ma jdirx imnieħilek. Ha, ibatlu, għaw sejvjajtlu n-numru, ejja. ċanejlu? Iktiblu, jekk ma tamiex li najdulek, soppa namlu għal jotta mill-ħuta. Battu. Jursek. Għanajdlek, għaj dispjaċina noqtu għajdu l-ħuta xinu ħobba ml-annimali ta' qabel ummu kien kelli kelba ta' Xieġvi għabel ommi, kellek kelba. qabel kont noħroġ mommu konċ rajt kelba. Ew, Tgħidx kemm kien sħuna. il-kelba. Le ummuk! Tiba! X'qallek? Ma nafx, għara wax bl-Inglis u tfix kinni. The fish. Dat joffendejni, għajglu fish. Le, fish ħuta. All right. Għalek, the fish is cursed. Anything you say happens. Xġara. Miss ħuta. Ġifiri di, ħuta tal-word bħal Miss Malta. Miss ħuta di, iktar għanna power mela. Le, miss ħuta. Ġviri, dak li tajt qoddima jiġri. Babes, li kien sar, ejju ħaġibla x'issa. Jammu kitġibli, għajnejja, wara widnejja. Ibana, il-bib. Ejwa ser il-bib, ħanara. Sera għaw il-Willy, il-Pini u ħuta. Ħut min. ħuta fix. Ħuta. Daħħalhom ejja ħna raw x'inhu ġej. Għaw x'inhu ġej. Dik ħuta. Naf, x'inhi tagħmel fid-dar tiegħi? Din ta' dak Jeremy, dil-ħuta għal-qalbu li għatinna biex neħdu l-lum xaħġa għal-qalbu, taf kif? U għek għamilna ħna. U issa? Il-problema hi li l-ħuta mux għal-qalbu. Meta għat li xudlu xaħġa l-qalbu, l-lommu, il-situ, jonnantu, mela ħuta, armi għafis. Għamjarja. Għalix. Għax dik tisħet li tajt jiġri. Xintom tajdu għattibliħu? Kont naħseb għall-ewel. Sagam ġallu ġallu. Xieġralu? Ommi għallet li Willy, li kelli sajjat lek ħatibqa bħal ek miftuħ. U għek ġara. Laħħasan il-perjiġiħ. Alleluja. Għal-melu b'kappel fuq rasi jiġini, għal-melu nista' nitkellem nixif li ħalqi bħalqi minn fuq il-ġamja li kollox. Ġifiri, dal-ħuta tisħet. Ejja, għoddu attenti xi tgħidu qoddima x'dak li ngħidu jiġri. U jiġri kulħadd. Sissa l-Willy bizġi ġara, għax naħseb sera għuwa. Ara, ħuta jew mhux ħuta, taraw se tagħmlu. Għaxin, inti kompli nibni ħaddingli. U jien għandi pjan tajjeb imma għandi bżonn l-impu tiegħek. Input, rrid jgħid. Ara, hello, Sur Kappellan, kif nista' ngħidlek? Tinfittex xi ħaġa partikolari.
U x'tip ta' maskra qed tfittex? Ma nafx, imma l-importanti li tkun hekk, daqsxejn partikolari. Għandek xi kostjum parti jew xi ħaġa? Jien. Il-kappellan. Jien ħajkolli kostjum party. Mela jien xi żagħżugħ jew Dika x'għandna play ta' żgħażagħ. So għandi bżonn li naf xi maskra. U fuq xi x'inhi l-play imma? Il-play ta' Noe. Ta' Noe, ġelifon ma nafx għandek ta' xi annimali, eżatt. Eżatt, annimali. Mela maskri għandna daw. Għandna xadina. Xadina. Ġieġa. Mhux li ġieġa ne. Jew żiemel. Għana raladi. Tajba ta' Diki ta' Diki? Iż-żiemel. Diki. Mela. Tlaqna hija. Diki. Kemm għandkom affarijiet sbieħ tal-Juventus. Kemm idi? 30 euro sta. Kemm? 30. Ma tantx nista' ninżillek kappellan imma. 30 euro. Di. Ara fil-vera sens tal-kelma ħadd-terras taż-żiemel. 30 euro m'hemmx tagħmel. Kart tajjeb. Iva ta' nieħdu kart, nieħdu kart. 30 euro. Grazzi kappellan. Thank you. Ciao. Ciao ciao. Għaw sejz gerħi, kelkom rasta żiemel, għatfadlilkom għax ida t-tifla l-iskola. Issa telqet l-aħħar waħda, ħada l-kappellan issa qasilu xejn li telaq. Rasta żiemel? Iva għandhom xi plejta Noeta. Veru, melissa nkellmu. Kif edaw, għandek kostum ta' tigra, ħajtini parti żgur. Naħseb għandna ta' xi ħaġa wara. Marru. Hello? Darlene? Iwa Robert. Xiġrali? Eja nejdu illi imbdilt. Sirt raġel ieħor. Ġej dar. Diki? Willi, naħseb il-pjan tiegħek ħajaħdem. Ifimni, għal sempliċi. Mux rocket science, lele. Rocket science. Ħanifem, ġifiri intom, ħataqbdu l-Adam ta' xħat li għadu kemmit. U ħadibluħ ma l-Adam li għedin jispezzjonaw ta' sofra tendenza fil-laboratorju. Diki, tajba, wow. Ġenjal, ġenjal. Biex. Ejwa, hej. Għabatu muramel, ilek għaddej pesċa, għabatu muramel. Pesce ħuta. Di, ħadbqawni. Jien mhux ħanħodha lura, U jena tinsex il-li rrit immur namel qadija tal-Adam u plus jena home le. Homeless? Home le, għax dalli ma tixtabija l-ura home le, mandiġ. Jiena l-makom, donnerone, kommi. Si, prinċipessa. Dak għandna prinċipessa? Jaqalu għalija. Pini, iqaf tkellem qoddim dik il-ħuta, għax ħazzar mali. U għed, jasna. Liżunna l-bobija, ejja, pajb. Fada Robert mux għandijat, najlek il-ferita, provajt naħtu, ma kienx ħadd qabiżni. Għabżek. Jek tkun taf min, saqsel l-isqof. Ikolli ngħid, Father Robert daħal bej il-basla u għoxrita. Il-ħuta. Mela, milli jidher mawħat. Mela, issa rrid nieħu l-puża u rrid nieħu ritratt ħalli mbagħad napplodjah kif ħanqod mela l-mesti.
Kif tajjeb da? Hek, tajjeb hek, mela, issa, kienet għadli, il-rrit, mela, neħu napplodja, un-bat irrit nejt il-nis, nistaqsijom biex namillom xaħġa għalli bdew jifaqaw il-najs għalli un-bat jibdew jitru l-flus. Mela, jisem, xħaddi jisem, The Little Pony, muneħx The Little Pony, xnaqa iktar b'saħtu. Sylvester Stallone, muneħx Sylvester Stallone, il-nejnej, isbaħ il-nejnej, nejnej. Ifqu! Ejwa, Penny, ħanina d-dinja għaf mal-ewel ma tajdu l-ek stop. Kont ħat nifidni bimnierek, isuk minn dawk illi kollom il-lanza fuq iż-żiemel. Wasku nara, ejja, jaħasra. Isma' ġo ċemiterju għedin ta' kuħat mejja taw. Pjoġu! Pjoġu għandek karozzan, kellet neħja għandek il-partner iġġennek, ma taqaf għat il-partner il-pjoġu. Pjuġu, iktar l-isfel ġifiri. Aw, Penny, Winnie, izlu għalih. Izlu għalih, ejja. Jien nibżam il-mejtin. Anka mill-ħajjien, imma mill-mejtin. Izlu għalih. Għadnara ġeskali għatru għawta? Tajjeb, mela tellewx. C'è qualcosa di bello qua. Anka jħiċ, ma nafx għandhom, ituni xaħġa li ġennuni li. Sibliħ ta? Ejja, tellew. Intellu? Tellew. Di mara! Kif tkun taf? Xemmek ma... Tajb, ejja, itla, Penny, itla. Ejja, marru? Marru, tlaqna. Wil, taħseb li ħadminna l-pjana, niblu l-bladam. Nispera, taf li da mara inti, insomma, ejja, għaxawni kara. Manda xej, kiku jena unek, ikkolli għadma, jisa l-spina dorsali. Ejja. L-erba jmessa kendi Felix. Alright, yeah, I did it line. Orti. Action. Ġemma inti ma Felix, so. Nishtiq? Il-ġimma titħol inti ma Felix. And action. Il-ġimma titħol inti ma Felix. Action. Il-ġimma titħol inti ma Derek. Action. Il-ġimma titħol inti ma Felix, tajjeb? Ejja. Nikkidnapjaw. Imma xekkat imma dina accent l-Inglis. Bello. Addiela, addiela, oh il-katit, addiela,